id-djakonat mhijiex tarġa għal xi ħaġa oħra biss fil-kuntest tas-saċerdozju, huwa stil ta' ħajja. Jalla dan il-Ministeru u dan l-ordni li l-Knisja qiegħda tagħtikom illum mhux biss ikun karattru fir-ruħ tagħkom, ma jkun stil ta' ħajja li jiġbaħ il-dak li neża il-mantar, tħażżem fardal u ħasel riġlejn id-dixxipli. U qalilna, intom tafu min jien? Intom issejħuli li Mgħallem u l-Mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u l-Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin.